Il-lejla tibda uffiċjalment is-70 edizzjoni tal-Eurovision Song Contest fi Vienna l-Awstrija. Fl-ewwel semifinali tal-Eurovision Song Contest se jieħdu sehem 15 il-pajjiż. Dawn huma l-Moldova, l-Iżvezja, il-Kroazja, il-Greċja, il-Portugal, Ġorġa, il-Finlandja, Montenegro, l-Estonja, Iżrael, il-Belġju, il-Litwanja, San Marino, il-Polonja u s-Serbja. L-Italja u l-Ġermanja wkoll se jidhru waqt din is-serata bħala pajjiżi awtomatikament kwalifikati għall-finali. Bejn kanzunetta oħra se jkunu qed jintweraw ukoll postcards li nġibdu madwar l-Awstrija ma' filmati fl-istudju tal-artisti li flimkien joħolqu xjeni viżwalment spettakolari minn diversi ambjenti differenti. Malta, permezz tal-kantant Aiden, se tieħu sehem fit-tieni semifinali tal-ħamis li ġej. Flimkien ma' Malta jikkompetu l-Bulgarija, l-Azerbajġan, ir-Rumanija, il-Lussemburgu, iċ-Ċeka, Franza, l-Armenja, l-Iżvizzera, Ċipru, l-Awstrija, il-Latvja, id-Danimarka, l-Awstralja, l-Ukrajina, ir-Renju Unit, l-Albanija u n-Norveġja. Fis-semifinali tal-lum u dik tal-ħamis se jkwalifikaw 10 pajjiżi minn kull waħda biex jgħaddu għall-finali tas-sibt. Fil-finali se jnaqdu magħhom ukoll il-pajjiżi awtomatikament kwalifikati. L-Awstrija bħala l-pajjiż ospitanti flimkien ma' Franza, il-Ġermanja, l-Italja, r-Renju Unit li huma fost l-akbar kontributuri finanzjarji tal-festival. L-ewwel semifinali se tixxandar il-lejla fid-9 ta' filgħaxija fuq TVM u TVM Plus u se tixxandar madwar l-Ewropa kollha.